Matul is-sena li għaddiet l-aktar ismijiet popolari ta' trabi reġistrati f'pajjiżna kienu Matteo, Noa u Liam għas-subien u Valentina, Emma u Ela għall-bniet. Apparti minn hekk għat-tielet sena konsekuttiva, Gianni u Lucia baqgħu l-aktar ismijiet popolari bl-ittri Maltin. Dan kien żvelat minn statistika li ħarġet tul il-jum mir-Reġistru Pubbliku li tagħti ħarsa lejn it-twelid u l-imwiet illi kellna fl-aħħar 12-il xahar. Fil-fatt matul is-sena 2024 twildu 4107 trabi li jfisser 2.3% anqas meta komparat mas-sena ta' qabel. Minn dawn 2076 kienu subien u 2031 kienu trabi bniet. Is-sena li għaddiet kien irreġistrat tnaqqis fin-numru ta' imwiet. B'kollox matul l-2024 ġew reġistrati total ta' 3764 mewta f'Malta li jfisser 3.9% anqas meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Minkejja l-rata totali ta' mwiet f'Malta naqset, l-ammont ta' irġiel irreġistrati mejta fl-2024 kienet ftit aktar minn dak tal-2023. Interessanti l-fatt li 90% ta' twelid kollha f'Malta u kważi 60% tal-imwiet matul l-2024 ġew innotifikati fir-Reġistru Pubbliku. Intant l-2024 rat 1994 koppja jingħaqdu fi żwieġ li jfisser 40 żwieġ anqas mis-sena ta' qabel. Al kontrarju tal-2023 fejn ma kienet reġistrata l-ebda unjoni ċivili, matul l-2024 ġew irreġistrati żewġ unjonijiet ċivili u 51 koabitazzjoni.